L-istudenti qed jiċċaħdu mid-dritt fundamentali tagħhom. Kienet din id-dikjarazzjoni li għamlet Steph Formosa, lettur fl-Emcast, waqt il-programm NetLife fejn spjegat it-toqol li kien hemm fost dawk preżenti fil-protesta li saret it-tlieta mill-letturi tal-Emcast quddiem il-Ministeru tal-Edukazzjoni. Bil-lettur tispjega li s-sitwazzjoni fl-Emcast qed taffettwa lil dawk kollha li jaħdmu f'din l-istituzzjoni. Qed jaffettwa mhux biss finanzjarjament lienna u mhux biss qed niċċaħdu minn dak li uħaqna, imma qed jaffettwana mentalment. Kemm lienna jiena fuq il-letturi nista' nitkellem, però anke nitkellem ma' nies li jaħdmu f'management ukoll. Qed jiddimotivawna. Hija spjegat ukoll li minkejja li l-għalliema mhux qed jieħdu dak li ħaqhom, ix-xogħol baqa' għaddej għaliex l-għarfien li għandhom xorta waħda qed jaqsmuh mal-istudenti. Ġie spjegat ukoll li l-paga tal-lecturers ilha ifriżata 3 snin u l-gvern qed joħroġ stejjer illi mhux minnhom. Hija weġa li aħna qed joħdulna xi ħaġa li u dritt tagħna. Jekk għandi dritt, jekk jiena il-collective agreements għalhekk isiru biex aħna dejjem navvanzaw, dejjem jitjiebu l-affarijiet. Il-lettur spjegat ukoll li kienu bosta studenti li kienu preżenti fil-protesta ta' tlieta sabiex juru s-sapport tagħhom lill-lecturers bis-sentiment fost dawk preżenti jkun wieħed ta' toqol u dwejjaq. Hija spjegat li huwa ta' sodisfazzjon li tara li l-istudenti tagħha jmorru tajjeb f'dan il-kulleġġ. Kulleġġ li waslek mill-bidu mill-ewwel livell sal-ogħla livelli edukattivi. Iżda huwa ta' dispjaċir kbir li tara li dawn l-istudenti ibatu l-konsegwenzi tan-nuqqasijiet min-naħa tal-gvern. Jiġu għandna diġà jħossuhom mitlufin għax kbar, għax huwa kulleġġ kbir ħafna b'ħafna studenti, u mbagħad laqas qed jieħdu n-notes, laqas qed jingħataw in-notes, laqas qed jingħataw l-assignments. Fordiri jibdew ħossuhom mitlufin. U għandna sfortunatament studenti li jiġu jikbu jgħidulna miss ħa niġġennen jiena b'di s-sitwazzjoni. Il-letturi u l-ħaddiema tal-Emcast ilhom 3 snin staġġinati 3 snin mingħajr ftehim kollettiv. U għalhekk li issa aktar minn qatt qabel il-lecturers u l-istudenti qed jipprotestaw sabiex dawn il-ħaddiema tal-Emcast jieħdu dak li ħaqhom u sabiex l-istudenti fl-aħħar mill-aħħar ikunu jistgħu jkomplu jistudjaw sabiex joħorġu fid-dinja tax-xogħol.